Fil-palazz tal-President fil-Belt Valletta ftit minuti wara l-11 ta' filgħodu, Robert Abela ħaq il-ġurament ta' Prim Ministru. Il-President ta' Malta Miriam Spiteri Tebbono, skont l-artiklu 80 tal-Kostituzzjoni ta' pajjiżna, ħatret li Robert Abela bħala l-14 il-Prim Ministru ta' Malta. Jiena Miriam Spiteri Tebbono, President ta' Malta, bis-saħħa tas-setat mogħtija lili bl-imsemmi artiklu 80 tal-Kostituzzjoni ta' Malta, b'dan naħtar l-Onorevoli Robert Abela, KUOM, BA, LLD, Advocate Tribunal Militensi, MP, Prim Ministru. Robert Abela kien akkumpanjat mill-mara tiegħu Lydia Abela kif ukoll mit-tifla tagħhom Georgia May. Fil-waqt il-preżenti kien hemm ukoll il-Prim Imħallef Mark Ketkuti. Għal din il-ħatra attendew diversi kandidati eletti u oħrajn li ma ġewx eletti, flimkien ma' uffiċjali għolja tal-Partit Laburista. Intant wara l-ħatra huwa ħareġ fil-gallerija tal-palazz isellem lil Fulla li jinġabret fi Pjazza San George. U aktar tard sellem lin-nies li jinġabru quddiem Kastilja. We're back. We're back.